Jiġi mwassal lilkom grazzi għal Beauty Wisdom, El Catalan, Michael's Butcher tal-Ħamrun u The Barber Room. Għaduna l-għal jisellmilkom jgħatikom merħba l-74 episodju mit-sensiela botta u risposta għandhom nibbejna f'tart imma ovvjament sakam ukoll nissetjaw u nibrifjaw il-mistettin tagħna ovvjament kullu rridu naraw li għandna kollu sew nisperaw lillum ma jkollniex l-istess inkoppi li kellna l-ġimgħa li għaddiet u ta' dan niskuża ruħi. Programm li daqs bajda llum ma qabel xejn. Joseph li qed jakkumpanjani Joseph Magni għandi l-ewwel parti tal-programm, Joseph insellimlek. Sellimlek u nsellem il-Clayton u l-Dennis. Mela, qabel ma nibdew ukoll nintroduċu it-temi anzi l-ewwel parti tal-programm, nfakkarkom żewġ affarijiet. L-ewwel nett nfakkarkom qegħdin live, kull min jixtieq jintervjeni u jsaqsi xi domanda lill-membri tal-panel sew tal-ewwel parti tal-programm, sew tat-tieni parti tal-programm li ser ikollna. Is-sezzjoni tal-kummenti marbuta ma' dan streaming qiegħda miftuħa, ikkummentaw kemm tridu u ovvjament saqsu d-domandi li hemm bżonn. Bissa lissa naf li diġà qegħdin taraw il-membri tal-panel li se jkollna fl-ewwel parti tal-programm narawna it-temi li ħan iddiskutu llejla t-temi ewlenin flimkien ma' Lorjana Brinkat li ħadd tkun qed tintroduċi it-temi tal-programm tal-lejla. Lorjana, fidejk. Fil-programm tal-lejla aħna ser niddiskutu Gżira United, Mosta u t-teliqa tagħhom għall-post mal-ewwel sitta. Għat-tard l-akbar rebbieħa mill-battalja tas-Sajrin Stadium. Ħolm Napolitan, ambizzjonijiet, Granata u kontroversji Rumani. Mela, kif qegħdin taraw l-ewwel parti tal-programm se tkun titratta il-Kampjonat 360 Sports Multi Premier. U maħna fuq il-panel dal-ewwel programm għandna l-assistant coach ta' Gżira United, Dennis Apap u għandna l-difensur ta' Mosta Clayton Fajla li minn issa nixtieq ukoll nirringrazzja tal-li l-lejla qegħdin jingħaqdu magħna. Mela, nagħtu ħarsa lejn il-klassifika tal-Kampjonat 360 Sports Malta Premier League anke bl-għajnuna tal-grafika qabel ma Joseph jintroduċi ftit l-ewwel tema ta' dal-programm. Mela għandna l-Bikri Kara fil-klassifika 19 punt wara 7 logħbiet, Florjana 15, Hibernian 17, Sliema Wanderers 12, Ħamrun Spartans 11, u mbagħad nistgħu ngħidu hekk il-parti li nikkonċentraw fuq l-iktar illejla. Gżira United 10, Balzan 8, Melinta Max Xlok u Mosta 6, Naxxarajns 5, Zabbar St. Patrick 4. Joseph, u kif qegħdin naraw hawnhekk kampjonat mill-aktar interessanti, forsi nagħtu ħarsa ġenerali minn naħa tiegħek qabel ma mbagħad nibdew nitkellmu mal-panel. Ekku, nsellem l-ewwel nett is-Sur Dennis Apap, coach ta' Gżira, u nsellem ukoll il-Clayton Falija u tajjeb illi ngħidu wkoll il-Clayton din ningrazzjaw għax kemm il-darba labbil qalb għall-flok tat-tim nazzjonali Malti mhux l-ewwel darba rajnieh fl-azzjoni dejjem labbil qalb. Mela ħanibdew biċċa mela naħseb l-iktar partita li kienet mistennija dik bejn Birkir Kara u Sliema. Onestament, jiena naħseb kif ġiet is-sitwazzjoni jidher li Birkir Kara l-iktar tim li qegħdin naħseb mexjin bħalissa fit-triq tajba xi fisser daħjel bħal kampjonat żgur definitivament illi le. Baqa' ħafna iktar logħob x'intlab ukoll qatt hemm Sliema Wanderers li nemmen illi komplew jitilgħu pass wara pass illi ukoll naħseb qegħdin jaħdmu bit-triq tajba għalkemm nemmen illi t-telfa ta' Birkir Kara ħaddihom naħseb daqqa biex jikkompetu. U mbagħad għandna Gżira li qegħdin ukoll baxar punti ġifieri ukoll naħseb illi is-sena l-oħra naħseb ma tantx kellhom xi mumenti pożittivi per naħseb illi din is-sena ukoll impruvjaw naqra lit-timijiet tagħhom. Onestament, però bir-rispett kollu lejn Clayton ġifieri d-difensur ta' Mosta jiena stennejt ħafna aħjar minn Mosta, stennejt illi wara kważi 8 partiti
illi jkunu naħseb qegħdin qisu f'nofs il-klassifika mhux qegħdin ukoll ma' naħseb tal-aħħar issa forsi jekk hemm forsi xi problem fit-tim ma nafx forsi jista' jispjegana Clayton iktar. Clayton u bat għandek Marsa Xlok illi mintu bidlu l-coach taħt Enzo Potenza ġabu diġà t-tieni rebħa. L-aħħar waħda kienet tlabbiet kontra Ħażabbar illi naħseb Ħażabbar s'issa għadhom rebħa waħda tim li għadu kemm jiġi promost u wkoll Naxxar Lions naħseb ukoll m'għamlux il-pass li kellhom bżonn, però naħseb s'issa mit-timijiet tal-qiegħ jidher illi Marsa Xlok sabu naħseb is-soluzzjoni mhux qed ngħid li Winston kien coach ħażin għax is-sena l-oħra naħseb dak kienu l-coach li daħħal Marsa Xlok fl-Ewropa. Ma nafx seta' mar ħażin onestament, però naħseb illi Enzo Potenza mill-ġiex logħbiet li rajna qisu qed isib jew aħjar qiegħed isib is-soluzzjoni tal-problema li kellhom Marsa Xlok. Mela, grazzi Joseph għal din l-introduzzjoni. Dennis u Clayton, l-ewwel nett, grazzi tal-lejla inaqattu magħna, speċjalment Dennis li letteralment ġi majjat fl-aħħar sija biex jidħol minn flok bniedem ieħor mit-tim tal-Maroons illi inserta kien indispost fl-aħħar. Mela biex nibdew, xtaqt nkun kumment ġenerali fuq l-istaġun rispettiv tagħkom fil-kas ta' Dennis fuq Gżira u fil-kas ta' Clayton fuq Mosta qabel ma nidħlu fid-dettall tal-kampjonat tagħkom s'issa. L-ewwel Dennis, tibdint? Aħna minna ta' Gżira s'issa għaddew seba' logħbiet il-logħbiet tagħna maqsumin fit-tnejn, 3 rebħiet u 3 telfiet u draw. Jiġifieri xtaqna li kellna riżultati ċertu logħbiet aħjar u kien ħaqna li għandna iktar punti wkoll, imma fil-futbol ma nkunx qed tilab waħdek, jiġifieri t-tim ieħor ikun qed jagħmel l-affarijiet tiegħu u fil-futbol tista' tirbaħ u anke titlef mhux hekk. Imma all in all ħdimna biex inkunu f'pożizzjoni aħjar. Tajjeb ħafna, Clayton, l-ewwel kummenti introduttorji. Clayton, titixxa l-mikrofonu. Mela, min-naħa tagħna li ġara naħseb il-kampjonat tagħna beda wara t-tielet logħba. Niftakru li t-tim tagħna fl-ewwel 3 logħbiet kien għadu nieqes minn ċertu plejers li kellhom jaslu qabel. Waħda mill-problemi li kellna kienet kellhom problema bal-viża ta' ċertu plejers li ma ħarġitx. Naħseb wara li saru ġew dawk il-5 plejers fl-aħħar, speċjalment il-barranin. Hemmhekk naħseb it-tim kien sab saqaħ naħseb mal-ewwel. Kellna rebħa kontra Marsa Xlok, kellna logħba tajba ħafna kontra Bikri Kara, naħseb wieħed mill-aqwa timijiet li s'issa mhux dal s'issa nitkellmu għaddew split partiti naħseb konna tajjeb ħafna li kien ħaqna minn dik il-logħba ngħidu punt żgur. Kellna logħba tajba mal-Furjana, ġifieri sa ċertu punt ma naqbilx daqshekk magħkom li huwa diżappunt. Il-bidu tagħna kien jibes għax il-plejers kien hemm plejers nieqsin, ma kienx għadhom l-iskwad kienet qasira u plejers ma waslux. Nemmen li l-iskwad mhux qed tirrinġa l-kampjonat żgur. Imma nemmen li kif inhu dis-sena naħseb l-ebda tim ma jista' jgħid li jista' jerbaħ kull logħba. Naħseb il-logħb kif ġiet tista' terbaħ ma' kulħadd u tista' titlef ma' kulħadd. Apparti minn hekk, aħna rbaħna il-ħamrun ukoll iċ-Champions, ġifieri xi ħaġa kien hemm fit-tim. Ġifieri il-punt tiegħi huwa li bdejt jeħtard. Mela nara il-grafika għalissa fejn tidħol Gżira United fejn se nidħluha fid-dettall fuq il-kampjonat tal-Maroons s'issa.
Gżira bdew b'rebħa ta' 1-0 kontra Marsaxlok, telfa ta' 2-0 kontra Hibs, rebħa ta' 2-0 kontra Mosta, rebħa ta' 3-2 kontra l-Melita, draw ta' 2-2 kontra Slima Wanderers u żewġ telfiet ta' 2-1 kontra Florjana u Balzan. Dennis, meta naraw il-lobit li labtu sissa wara bidu tajjeb ħafna fejn iskop battu. Ftit forma ħażina hekk kif narbaqtu l-aħħar 3 lobiet. Minkejja dan attwalment bħalissa tinsabu f'dak is-sit post li huwa biżżejjed biex tkun tistgħu tagħmluha mat-top 6 fil-fażi li jmiss. Sodisfatt minn dak li rajt issa mit-tim tiegħek? Fimni, l-aħħar 3 lobiet vera ma rbaħniex. Iżda kienu hemm żewġ lobiet ma' żewġ timijiet li qegħdin fin-naħa ta' fuq tal-klassifika li bħala lob ma Slima ġejna dro, ġifieri l-logħba kienet logħba ta' dro, ġifieri konna tajbin daqs Slima, kellna l-mumenti tagħna, Slima kellhom il-mumenti tagħhom. Il-Furjana l-istess, ġifieri stajna faċilment ħadna punt minna l-logħba wkoll, ġifieri u nemmen li kien ħaqna wkoll li nieħdu xi ħaġa minna l-logħba. U ma' Ħalbalzan jiena naħseb kull rispett lej Ħalbalzan u għamlu minn kollox biex ikunu tajjeb fil-logħba, imma nemmen li fil-ġurnata konna aħna l-aħjar tim. Ġifieri kellna ħafna ċansijiet ta' gowl minn taħt il-lasta, ġifieri ġiet dik il-ġurnata li ma tkunx tista' tiskurja. Minn banda l-oħra Ħalbalzan ġihom kollox tajjeb, ġifieri minn set piece kważi ballu mitlu spiċċa fix-xibka u xejn minn fuq u spiċċajna niġu wara r-riżultat. Sabunna t-tieni gow counter attack, ġifieri daw resqu lejla satana 3 darbiet u skurjaw 2. Aħna iddettajna l-logħba ħin kollu fil-ħaf tagħhom u spiċċajna b'xejn. Ġifieri xtaqna li ħadna punti iktar f'daw l-aħħar 3 lobiet. Imma nħarsu l-qudiem ġifieri hemm affarijiet pożittivi wkoll għax li tkun qed tilab u tikkrea chances huwa importanti, għax la tikkrea tagħmel xi ħaġa tajba, issa jonqos il-finishing tal-gowl. Ġifieri dik irridu naħdmu fuqha daw il-ġimgħat li ġejjin biex fil-lobiet li ġejjin niskurjaw iktar. Imbanda l-oħra ħaġa negattiva hija li qed innaqlaw il-goals. Ġifieri f'kull logħba qegħdin naqlaw il-goals. Ġifieri dik hija parti li wkoll irridu naħdmu fuqha. Inqas ma taqla goals iktar għandek ċans li tieħu punti, mhux hekk? Eżattament fil-fatt kif jgħidu t-Taljani wkoll si vince con una grande difesa u gżir fil-fatt lajtu daqskemm skurjajtu bħalissa 10 goals. Minnaħa l-oħra nitkellmu naqra fuq Mosta Klejtin mill-ġdid bl-għajnuna tal-grafika u r-riżultati li kellhom s'issa kienu 2-0 telfa kontra Slima, telfa ta' 2-1 kontra Nashkan fid-derby, telfa ta' 2-0 kontra Gżira United, żewġ rebħiet ta' 1-0 kontra Hamrun Spartans u 4-2 kontra Marsaxlok, telfa ta' 1-0 kontra Birkirkara u telfa ta' 2-0 kontra Florjana. Jiena fil-ferma tiegħi bdejtu ħażin mat-tim qabad jirkupra anki jekk dak li rajna fl-aħħar żewġ lobiet ma tbartux dak li fil-verità kien ħaqhom. Minn ħatijak, minn dak li rajtu s'issa fil-kampjonat, temmen li sodisfatti stajtu ħaddu iżjed? Sodisfatt ma tkun qatt, sodisfatt tkun meta tkun l-ewwel post. Issa bħat-tim tal-Mosta ġifieri huwa xi ħaġa diffiċli. Li tinsab disappuntat iwa għax mwara li tara speċjalment il-logħba li kellna kontra Birkirkara għax to be honest il-logħba kontra Slima laqas krejajna xejn, l-ewwel logħba tal-lig bħalma kellna plejers nieqsin. It-tieni logħba m'għandna x-xahar konna naxxar kienu aħjar minnha to be honest dik il-logħba, ma kellna xejn. Mal Gżira l-istess, ġifieri Gżira ddominawna, ġifieri
Niddubita kellna ġiex azzjonijiet ta' goals kontra Gżira. Niddubita. Imma bħalnet kif ġew daw il-players it-tim qabad. Ġew daw il-players fejn kienna problemi u rbaħna kontra il-Champions il-Ħamru kontra Marsa Xlok li kienet dejjem fażi diffiċli u rbaħnilhom. Mbagħad ġejna kontra wieħed mill-aqwa tim jitlaw fil-ġurnata b'Kirkara li għalija tlifna ħafna chances li ngħidlek li Kirkara kienu kuntenti bid-draw minnhom fil-logħba li jmorru rebħa tant li kemm konna kien iktar chances. Kontra Furjana ma nistax ngħidlek, kontra Furjana li Furjana kellhom dik ħaġa iktar minna ma konna qed naqsmu l-lob sakemm skurjaw il-ballu minn żball tagħna minn set piece naħseb li kon hemm. Imma ma tistax laqqas tikkumpara Mosta ma' Furjana, tistax tikkumpara Mosta ma' Kirkara, imma kif inhu t-tim bħal Mosta jekk inti fil-ġurnata ma tkunx għall-altezza ma terbaħhomx ġewwa l-lob. Tim bħal Furjana, tim bħal Kirkara ma jkunx għall-altezza u kapaċi jerbaħ il-lob. Dik hija differenza bejn tim kbir u tim żgħir. Joseph. Jena Antonello ġifieri qed napprezza l-ħbieb tiegħi Dennis u Clayton x'numa jgħidu, però at the end of the day jiena nemmen illi fil-ground dejjem ħad tkun 11 kontra 11. Issa jekk imbagħad ovvjament kellek ħafna chances u mbagħad tiklifhom u t-tim ieħor forsi tal-attakku jiskurja, u mbagħad nemmen il-biċċa xogħol għamilha it-tim għamel biex tajba t-tim għax at the end of the day il-punti jmorru mhux għand min jilgħab l-iktar tajjeb għand min jiskurja u għand min jirbaħ il-logħba. Jiġifieri jista' jkun forsi illi alright vera jiena onestament Mosta u Kirkara wieħed xejn kont jippreżenti Mosta taw logħba tajba. Jiġifieri imma sfortunatament il-punti jġibhom min jiskurja. Issa domanda forsi lil Clayton li nixtieq nagħmel fuq rigward il-coach Mario Muscat. Sewwa? Bniedem li ta' ħafna l-futbol Malti, bniedem li għandi rispett lejh, ġifieri jiena labt goal ġifieri dejjem kont narħisu bħala idolu tiegħi u hekk. Jidher li naħseb is-sena l-oħra jidher li Mosta naħseb bħal da żmien sena kienu iktar aħjar. Jista' jkun li mistoqsija li qed nitkellem fuq persuna li nammira, jista' jkun li Clayton iż-żmien tiegħu bħala coach wasal biex jintemm? Ma nafx. Ma nisma' biex miegħek li s-sena l-oħra konna ħjar minn dis-sena. Naħseb is-sena l-oħra konna kważi l-istess, to be honest. Għandna fallejna l-ewwel parti tal-logħb u s-sena l-oħra mill-ewwel deriba tal-kampjonat għalina. Naħseb li s-sena bħala players li ġew issa nemmen li aħna iktar b'saħħitna mis-sena l-oħra. Rigward il-coach wasal iż-żmien da ma meta tkun player. Meta l-affarijiet jiġu naqazzoppi, kulħadd jibda jgħidlek wasallek iż-żmien. Li jgħidu li wasal iż-żmien għandek 32 sena l-lum il-ġurnata, ġifieri. Kellu se kulħadd jibqa' bħalek ħadd 32 sena. Issa, il-biċċa xogħol hija li Dennis huwa coach u ħdimt ma' Dennis jiena fis-sens mal-Mosta stess. Meta jibdew ġejjin l-affarijiet żiena l-iktar ħaġa faċli hija li ddur fuq persuna waħda. Il-persuna l-waħda hija l-coach. Fl-aħħar mill-aħħar jista' jkollok l-aqwa coach li jista' jeżisti. Ħalli ma nsemmix coach. Immaġina Dennis is-sena l-oħra rebaħ il-kampjonat. Għandna ma nsemmux coaches. Mela ngħidu ħanġibu l-Dennis magħna. Ma jfissirx li għax Dennis ħajjiġi ħajjagħmel id-differenza. Jagħmel jekk hemm problemi kbar, jagħmel l-ewwel logħba jew tnejn, hemmhekk il-problemi ħajerġgħu joħorġu mal-ħin. Però l-aħħar il-coach jipprepara il-ġimgħa, is-session, kemm il-coach Joe u kemm il-coach Mario jippreparaw is-session, jagħmlu ħafna analiżi tal-logħb tat-timi ta' kontrina tagħna stess żbalji tagħna. Imma jekk tinnota il-goals li lajna daw l-aħħar logħbiet huwa ta' nuqqas ta' attenzjoni. Fl-aħħar mill-aħħar nuqqas ta' attenzjoni ma jħillix il-coach. Jien nemmen li coach jista' jkun jagħmel differenza, imma f'perjodu daqshekk qasir wara li tinsiex li mis-sena l-oħra għal dis-sena
aħna kważi tim ġdid. Sena wara sena l-Mosta dejjem kważi tim ġdid. Kull ma jibqa' huwa il-bażi tal-Maltin. L'issa l-bażi tal-Maltin x'inhija fit-tim tal-Mosta? Bir-rispett kollu lejn kulħadd. Ħafna żgħażagħ u hemm għal Zek li ilu għal da żmien li għadu żgħir u hemm jiena xxieħ biex niftehmu. Ġifieri iż-żgħażagħ dejjem tilejn. Issa jew ħadd supporti Dennis jista' jgħidli aħjar u kien coach tal-Miners dak iż-żmien dak magħna. U ta' minn ukoll li jekk tippermettili fejn riċentement ukoll il-Miners tal-Mosta kienu ma tafuha, pereżempju f'sena li għaddiet jidher. Il-kampjonat mal-Belt kont qed naraħ hemmhekk kien wieħed b'xejn mal-Belt il-Miners, waħda mill-ikbar problemi li għandna fit-tim tal-Miners, Dennis ukoll jista' jirrispondi l-aħjar minni li kien ibati minna ma tinkoxa Miners. Li tant kellna plejers jilagħbu mal-kbar aħna. Li jiġu l-obtar ma jistgħux jilagħbu. Għax kienu jilagħbu fil-qas minn 48 siegħa. Aħna għandna bħal Jake Vassallo, ilu jilagħab mat-tim tal-kbar, għandu l-aħħar kważi 3 snin. Għandu 19 sena dat tifel. Għandek il-Nathan ilu jilagħab l-aħħar 3 snin diħlu ħireġ. Għandek il-Ġalluka l-istess. Right? Għandek il-Dissandek il-Sasha diħlu ħireġ. Għandek il-players bħal issa magbar tala Bradley, hemm nukleo ġieli hemm kwantità kbira ta' tfal trade issa, ma sax tippretendi bir-rispett kollu il-mirakli fuq daw it-tfal. Kif anke aħna l-barranin li hemm 4 minnhom mill-ewwel 11, 19 year old ta'. Iva, le, fimt il-punt tiegħek fimtu. Però inti bdejt din, tgħid li ovvjament fil-bidu tal-kampjonat kellkom dipartimenti li ma kinux għadhom ġew, kellkom xi players mhux ġew. Però issa il-tim ifforma. Sewwa, it-target tat-tim tal-Mosta x'inhu li jiġi f'nofs il-klassifika li jidħol fl-Ewropa? Ma tistax tgħidek meta inti għandek tim bħal-Mosta li qed ngħidu għandek tim żagħżugħ ħafna barranin li hemm żgħażagħ l-ewwel darba f'Malta dik hija fattur li ħafna l-ikbar problema li għandek meta jiġu ħafna barranin jaħsbu li hawn Malta il-futbol huwa walking football meta mihux. Ħasba barranin jaħsbu jiġu hawnhekk li jiġu jaqbdu ballun ġegiljaw kulħadd jaqbdu 7 players wara jiskurjaw. Hekk bil-mentalità tagħhom. Kif jiġu jaħdru differenti. Il-target tal-Mosta huwa li kemm jista' jkun issalva malajr. Once li nexxilek tidħol top 6, hemmhekk taqbad tiffoka b'inqas pressure biex inti tipprova tidħol għall-Ewropa. Jiġifieri il-punt li semmejtlek jiena li bejn tim kbir u tim żgħir, ikollok ċertu players ta' livell, ta' esperjenza. Li ikollok li ma nsemmix Bikir Kara kontrina. Kellhom il-Maja u għandhom players bħal Coppola, għandhom ħafna players b'esperjenza. Li daw kif tkun darek mal-ħajt. Jivvintaw l-go, corner, daqqa trasi, shoot, lem, daw jagħmlu lek id-differenza. Waħda mill-problemi li għandna l-Mosta dis-sena aħna huwa nuqqas ta' goals. Nuqqas kbira ta' goals. Jista' jkollhom influenza attakkant li jew m'hemmx attakkant b'esperjenza? Il-attakkanti li għandna aħna apparti li għandna Zek, l-oħrajn kollha ġodda. Infatti l-aqwa skora huwa proprju inta Mostappa nistaknejt żewġ goals. Ġifieri kemm żewġ goals qed issemmi, mhux qed issemmi ħafna. L-ara tal-kampjonat 6 goals. Però qiegħed nieħu gost b'dak li qed Clayton, li qed Clayton nieħu pjaċir li qed ili ninnotaħħa però li issa qed jgħidha Clayton qed nikkonfermaha qed nieħu ħafna gost li t-tim ta' Mosta qed jagħti ħafna spazju it-tfal tan-nersi tiegħu jitraw mal-kbar. Din hija ħaġa pożittiva ħafna għax jiena nitkellem ma' nies kuljum fuq il-futbol u nara ma' timijiet kbar. Ġieli eżempju t-tifel tiegħi kont qed nitkellem ma' tim li hija b'sezzjoni A tal-Miners u qed ukoll fil-Premier mhux ħansemmi t-tim għal li t-tifel tiegħi dejjem kien magħhom kien captain rebaħ il-Miners magħhom u mbagħad sfortunatament kif wasal għall-Premier ġabu barra fil-pożizzjoni tiegħu li l-batuh loan. Din naħseb hemm bżonn ħaġa li timijiet oħra jagħmlu pat-timijiet tal-Mosta li qed jagħtu spazju lit-tfal tagħhom jilagħbu. Mhux kulħadd l-istess. Ekku. Mhux kulħadd l-istess. Tara l-ċirkostanzi mal-klabs li tkun xtara it-tragward tat-timijiet. Ġifieri bħal-Mosta jaffordjaw. Imma jekk tgħidli bħal Bikir Kara, bħal Hibs tal-ewwel Hibs tagħtu ċans, bħal Ħamrun, jew ħadd tagħti ċans iż-żgħażagħ, mhux li tagħti ċans wieħed għax wieħed tafford iddaħħal wieħed jidħol bil-mod u hemm mdawwar b'nukleju ta' players b'esperjenza. Ma meta tdaħħal 3, 4, 5 qed tiddaħħal
kważi 40-50% tat-tim, jiġifieri hemmhekk tittażel, jiġifieri let's face it. Aħna thank God jilagħbulek bejn 3 players minors Maltin, plus li hemm 2 oħra barranin minors. Jiġifieri mhux kulħadd l-istess, jiġifieri kulħadd għandu it-tragward. Ma sax niprendu li t-top teams jagħmlu għadi biex xogħol laqas. Mela, għandna wkoll messaġġ mingħand Mark Stembri, wieħed mill-istaff tagħna fejn l-ewwel nett qed jgħidilna li qed jkun pjaċiri li fuq il-panel għandu qed jara żewġ żabbarin, Mark li wkoll ġej minn ħaż-żabbar. U qiegħed jistansi jekk intom x'qegħdin taraw lil Dennis u l-Nathan fi differenza partikolari f'dan l-istadju tal-kampjonat minħabba l-format il-ġdid bħal lob iktar kumbattut, eċċetera. Dennis, ħanibda bik issa ħalli nagħtu naqra. Il-format tal-kampjonat sissa ħadd ma naħsibx li qed tagħmel xi differenza. T-timijiet kollha jiġifieri preparaw das li kieku kien kampjonat normali. Jiġifieri it-targets min kellu target li jrid jippunta għal fuq mill-bidu beda jimmira għal fuq minn li hemm li qasam il-kampjonat l-ewwel 6 u t-tieni 6, ġifieri hemm timijiet li qed jiffukaw li jieħdlu mal-ewwel 6. Jiena nemmen ġifieri li ħadd ma qatt lura biex jgħid li sambat fit-tieni round, fit-tieni league nagħmel xi affarijiet differenti. Li ħajkun hemm żgur huwa li min forsi kellu difett fl-ewwel round jista' jsowwieħ fit-tieni parti tal-league. Jiġifieri dak ħajkun żgur fimt. Imma ġifieri għalissa il-kampjonat mhux ma naħsibx li għamel xi tip ta' differenza. Jiena naqqas bad kaptu kif ħajkun il-kampjonat, to be honest. Għadna laqqas nafs provaw fehmuna biex nkun honest miegħek. Naf li sanna l-ewwel biċċa u jinqas motivijiet u naf ħana nilagħbu xi rounds ta' wara u naħseb jerġa' jibda l-lig qisu. Mhux hekk. Mela qabatta. Fit-tmiem dan ir-round ta' 11 il-logħba u 6. Li ma qbadx kaptu min jista' jerbaħ il-lig u min ma jistax jerbaħ il-lig, min jista' jaqa' u ma jistax jaqa'. Se jkun hemm ħafna playoffs dik li nista'. Jiena Antonello ma jimputax jiena naqbel ma' Clayton l-istess jiena wkoll għadna ħankun onest miegħek ma fimtux għax jiena qed nifhimha qisu jistgħu eżempju bħalissa eżempju hemm Birkirkara l-ewwel. Jiġifieri fit-tieni round jista' jerġa' jibda l-lig u Birkirkara jispiċċaw l-aħħar eżempju naħseb kif qiegħda l-ħaġa jien. Dik ma nafx jista' jiġri. Eżatt, għax dik jaf jarbħollik il-moħta jew il-gżira eżempju fit-tieni round. Eżatt, dak għaskolna decida bej Birkirkara u Gżira. Il-kampjonat huwa min jirbaħ l-ewwel lig. Jekk fit-tieni lig jerġa' jirbaħ jieħu l-lig. Jekk fit-tieni lig ma jiġix l-ewwel jilgħab playoff ma min jiġi l-ewwel fit-tieni lig. Ġifieri jekk eżempju issa Dennis qed insaqsik domanda x'qed nipprova nifhemmu grazzi li qed tispjegaha dettaljalment, ġifieri ngħidu issa eżempju Birkirkara ġew l-ewwel sa Jannar. Fl-aħħar ta' season jaqbżuhom tasliema, eżempju. Ġifieri mbagħad dawk ħajlabu kontra xulxin u min jirbaħ isir champion ta' Malta għal dis-sena. Eżatt. U l-istess ta' relegation. Ma naħseb skont fejn jiġi Dennis naħseb. Kif? Skont fejn jiġi. Jekk ma jiġux mal-ewwel sitta. Ewropej wkoll anke jiġux mal-ewwel sitta. Birkirkara eżempju. Jilagħbu playoff għalik xorta? Mela. Min jirbaħ l-ewwel lig għandu playoff żgur. Jekk ma taħdem biex tikkwalifika l-playoff finali voldieri. Sew jekk tirbaħ il-kampjonat, sew taqta' biljett tal-Ewropa u sew jekk trid tevita relegazzjoni. Jiġifieri. Jekk tiġi mal-aħħar tnejn issa, fit-tieni lig tittevita l-aħħar tnejn biex tilgħab playoff. Jekk terġa' tiġi mal-aħħar tnejn tkun waqgħid. L-istess kunċett bħalma min jieħu lig. Għandek żewġ leagues minnu. Għandek żewġ leagues eżatti.
U Allora dik fit-tieni lig, jekk ikollok difett, jekk forsi l-striker li ġibt ma funzjonax fl-ewwel lig għandek ċans li terġa' tibda mill-bidu, fim terġa' tibda minn 0 points. Ġifieri U dik qabel. fil-forma tiegħi qed tagħmel il-kampjonat intriganti din is-sena, biss ovvjament irridu niskopru Mhijiex ma naqbilx miegħek mhijiex. Inti bħala player u bħala coach ma tagħmilx differenza kif jekk forsi min qed jinvesti fit-team qed jaħsibek mod imma bħala players u bħala players nista' ngħidlek 100% li inti kif tmur logħba mhux tinsa l-format tal-kampjonat u tinsa kif inti tmur hemmhekk biex terbaħ dawk il-punti ixini l-logħba ixini iċ-ċirkostanzi wara tibda tara l-klassifika, wara l-logħba tara klassifika fejn tkun meta terbaħ meta titlef tara laħaqni dak, il-bessil dak u bija. Mhux hekk ħafna mittijiet jaħdmu mill-logħba għall-logħba. Week in, week out. Li tirbaħ il-logħba li ġejja. That's it. Ixini. La jena ġifieri naqbel ma li jgħidu sħabi għaw Dennis u Clayton, ġifieri jena naħseb kull tim ma jinteressax ħajġi fil-form, ma jinteressax fil-logħba ta' wara, kull tim importanti li jekk jiġu importanti li ġibet 3 punti kif jinżel fil-ground u għajmen dik hija l-issue. Naħseb hija l-issue ta' kollox. Ġifieri l-ebda tim eżempju ma jirraġuna għax tilef ta' wara hija ħanibqa' f'dak il-post bil-format il-ġdid li kulħadd irid jinżel u jġibet 3 punti hu. Mhux hekk, ifhimni, f'da bħalissa ukoll hija tkun battut. Ġifieri fit-tieni lig kulħadd nimmaġina jien ħajprova jżid, mhux ħadd ma ħajprova jnaqqas, ġifieri li ġejja tkun battut jekk qed tnaqqas għalkemm ħalqa lura, fimt? Ġifieri min ħajżid, it-timiet kollha ħajpruvaw iżidu, fimt? Ġifieri. Ħadeġ tibda from scratch hu. Terġa' tibda minn 0 hu, ġifieri. Nitkun godaner. Mela, ma xilħin ukoll. Jiena jekk ma jimpurtax Antonella ħanejlek di jekk eżempju t-tim ħajspiċċa f'Jannar issa, l-ewwel issa, li kieku eżempju jiġi issa l-ewwel round ikunu bil-Kirkar. Bażikament jekk qed nifhem sew forsi stikkoreġini Dennis. Bażikament bil-Kirkar jistgħu selħu rashom li ħajlabu il-final biex jieħdu il-lig ħajlabu l-playoff. Issa però hemm każ oħra. Jekk kumba bil-Kirkar jerġgħu jiġu l-ewwel fit-tieni round, x'ħajjiġi ħajlab minn ġittini kontrihom? Le, bil-Kirkar jisiru champions. Sa fejna fiena jisiru champions mill-ewwel. Eżatt. Jekk jiġi darbtej l-ewwel. Eżattament. Mela li xilħin qiegħed jafas u rridu nkomplu. Mela, lura natuna sal il-grafika biex narawna l-erba' logħbiet fadlhom jilagħbu żewġ timijiet li għandna llejla mistidda fuq il-panel għal Gżira United. Issa jonqoshom konfronti kontra Naxxar, Birkirkara, Zabbar, St. Patrick u Ħamrun Spartans fil-waqt illi Mosta jonqoshom il-logħbiet kontra Hibernians, Zabbar, St. Patrick, Melita u Balzan. Fil-qosor Dennis u Clayton xiftit kummenti fuq il-logħbiet li jmiss kif ukoll il-possibilitajiet tagħkom li fil-każ ta' Dennis tiddefendu postkom mal-ewwel sitta u fil-każ ta' Clayton li tippruvaw teħdu intom dak il-post mal-ewwel sitta. La ebda dubju, aħna it-target tagħna skur li naħdmu mal-ewwel sitta. Ġifieri biex naħdmu mal-ewwel sitta daw il-logħbiet huma kruċjali għalina, irridu nibħu l-maġġor parti tagħhom. Mhumiex faċli, ġifieri kull tim, bħalma qal Clayton ukoll, kull tim tista' tirbaħ u tista' titlef kontrih. Ġifieri titprepara tajjeb u fil-ġurnata tkun tajjeb. Le, jiena bħalma għal Dennis, kull logħba tkun hemm kemm ġejjin logħbiet toħodhom logħba b'logħba taħseb xi missek wara. U kull ġimma tinbidel il-klassifika, ġifieri tal-ewwel issa l-ewwel ġiex postijiet il-bija 6 punti ġiex logħbiet infila tispiċċa top 4, titlef ġiex logħbiet tispiċċa bottom 4. Ġifieri sissa il-kampjonat hekk qiegħed, ġifieri sakemm ħajnqasmu bil-forsi ħajjibqa' biex għax-xogħol. Għax tant timijiet ma kienx hawn min iddomina.
Allora t-timiet baqgħu 3 punti, 4 punti differenza, ġifieri jekk mhux se jeżbal bejna u l-raba' post. 4 punti, 5 punti xi ħaġa hekk. Ġifieri nitkellmu ġiex logħbiet. Eżattament. Ġifieri it-timiet ma tistax tgħid għandek logħba terbaħ żgur. Ġifieri kemm it-timiet li telgħu, kemm it-timiet kulħadd jiena rajt ħafna maġġoranza kbira tal-logħb. Kulħadd irranġa, kulħadd għandu tim validu, ġifieri kulħadd qiegħed jisu f'kobba waħda. Mela, grazzi hemmhekk il-Clayton u lil Dennis tal-interventi tagħhom f'dan il-programm tal-lejla. Se mmorru waqfa qasira ta' riklami. Għawwana għaliex kif nirritorna lura jidħol Roberto De Brincat ukoll u jien Joseph u Roberto nitkellmu ftit fuq naturalment sejra lejn il-kampjonat Easybet amator nazzjonali u amatorjali wieħed u ftit aħbar jidħol mill-Ingilterra. Għawwana ġdal waqt inkunu magħkom 3 minuti kollox. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Ant Michael's Butcher tal-Ħamrun issibu l-laħam tal-aqwa kwalità bi prezzijiet raġonevoli. Nippreparaw ukoll homemade għal barbecues, festini u ikliet bħal burgers, braġoli, kebabs, laħam mimli, diversi kwalitajiet ta' salzett u ħafna aktar. Ikollna wkoll fnik ta' Malta, friski u laħam ta' żiemel. Żuru l-ħanut tagħna li jinsab f'Misraħ is-7 ta' Ġunju 1919 fil-Ħamrun fejn kien hemm qabel il-ħanut tal-Women 2000 u taraw bajnejkom li hemm ħadd aqwa minn Michael's Butcher tal-Ħamrun. Għal iżjed informazzjoni żuru l-paġna tagħna ta' Facebook fuq Michael's Butcher il-Ħamrun jew ċemplu 2124 8651 jew 7904 7220. Merba lura t-tieni parti tal-programm Botta u Risposta ma nassajna ukoll Roberto De Brincat. Roberto nsellimlek. Sellimlek Antonello, nsellim il-Joseph, Sellimlek Roberto.
Mela, f'ħassoltu fil-parti tal-programm nitkellmu ftit fuq temi oħra li m'għandhomx jaqsmu mat-temi prinċipali li qegħdin niddiskutu llum. U nixtieq nibda billi nitkellmu ftit fuq il-Premier League qabel xejn Ingliż fejn fit-tmiem il-ġimgħa għandna riżultati li qegħdin tarawhom hawnhekk fil-grafika forsi around qasir mingħand il-Roberto Joseph fuq żewġ lobijiet partikolari. Manchester United illi ħarġu minn punt ġewwa Birmingham imma d-domanda għada kemm Erik ten Hag u ħajsalva postu bħala manager ta' Manchester United. Naf li hawn ħafna supporters ta' Red Devils bħalissa qed jixelu x-xema til-Santa Tnin forsi lil ma jisimgħux iktar bil-coach Olandiż li fil-ferma tiegħi wkoll dokument mill-aktar patetiku fit-tmiem il-logħba meta ġie qal illi fatna clean sheet. U riżultat ieħor Brighton idawru telfa f'rebħa kontra Tottenham Hotspur. Ta' min ukoll isemmi il-klassifika f'dan l-istadju, klassifika li wkoll ser nurikom bl-għajnuna tal-grafika tagħna fejn il-Liverpool baw l-ewwel bi 18 punt, City u Arsenal 17 u wara il-Manchester United fejn qegħdin fl-14 post, żgur li mhux pożizzjoni konsona għal tim bl-istorja u l-glorja ta' United. Roberto Joseph, l-ewwel kummenti tagħkom fuq ukoll fuq dawn iż-żewġ lobijiet li kellna fl-Ingilterra kif ukoll forsi xi kummenti oħra addizzjonali fuq il-Premier League Ingliż. Dajn Joseph, Għabdin tifa Roberto? jiena mistoqsija waħda nistaqsi x'qed jistenna Ten Hag biex jirriżenja. Sempliċi. Naħseb qed jipprova jaqbad ma' kull tibna li għandu ir-riżultati xorta mhux qed jiġu għalkemm jiddikjara dak li jiddikjara fil-medja, però jidher ċalli li tilef il-kontroll assolut tal-vapur anke fl-Ewropa li trajna vantaġġ ta' 2-0 bikri jispiċċaw tlabit 2 minn taħt u mbagħad ovvjament l-iktar plejer li ma jridux Maguire isalvalu punt. Jiġifieri alright labu mal Aston Villa, Aston Villa kien għadhom ġejjin mir-rebħa ma' Bayern Munich biex ngħidu kollox. Però ma tistax tim bħal Manchester United jikkuntenta bid-draw u jiġi l-manager jifraħ għax it-tim tiegħu żamm clean sheet. Jiena bqajt sorpriż kif nara l-line-up tal-United u nara Johnny Evans mal-ewwel 11. Ġifieri investaw dak il-flus kollha f'delikt. Ħanajdlek Antonello, dawn huma kollha sintomi ta' coach li qiegħed f'panic mode totali. Ovvjament mhux jaċċetta forsi l-iżbalji li qed jagħmlu ċertu players u ta' min nsemmu wkoll hawnhekk li delikt player li ridu b'saħħa għax kien jikkoachjah mal-Ajax. U jiena waħda mill-affarijiet, jiġifieri jien m'iniex coach professjonali, però għandi idea ta' coaching, għandi idea ta' dressing room management. Jiġifieri meta tara l-istorja ta' Ten Hag fit-tmexxija ta' Manchester United, kważi kull logħba ikollu formation differenti. Allura m'hemmx konsistenza, m'hemmx xejn. Issa ħanitkellmu fuq il-futbol Taljan, ħanitkellem fuq Thiago Motta fuq dal-punt ukoll. Però qed nitkellmu fuq Ten Hag, jiġifieri dawn huma affarijiet li juruk li coach m'għandux viżjoni, jiena ħanejdlek jiena niftakar meta Del Piero weġġa l-Cruciate u daħal lura ovvjament wara ħaf bosta xhur. Dak iż-żmien il-Juventus kellhom coach l-Ancelotti. U Del Piero meta rritorna lura kien id-del tal-plejer li konna mmirajna qabel l-injury. Però Ancelotti baqa' jisħaq jiġifieri sakemm da ma' Juventus li ħajibqa' jemmen fih, ħajibqa' jtieħ il-minuti biex jilgħab alla volja jkun qed jilgħab ħażin ħafna sakemm Del Piero ġesab il-forma. U inti ma tistax plejer għax ħarġitlu performance ħażina jew għamel xi żbalji il-logħba ta' wara tfgħu bil-qiegħda
għax dak ħadd kissillu totalment il-moral. U Ten Hag dil-ħaġa jagħmel b'kull rispett, jiġifieri dressing room management dal-coach m'għandux. He's totally panicked, qed jippanikja ovvjament bil-pressure enormi li għandu fuq u jaf li telfa oħra tfisser il-kundanna l-mewt tiegħu, allura tipprova jaħtaf kull tibna li tiġi u ovvjament qed ikompli jarraq dak tim glorjus li tajjeb li nfakkar ġimgħa ilu kellna saħibna ġew Tedesco magħna. United wieħed mill-iktar clubs dawn l-aħħar snin li nefqu flus fit-transfer market. Jekk tara l-line-up tal-United aqta' Johnny Evans u xi plejer ieħor, però kważi kollha plejers li xtara dal-coach. Ġiet insemmu fuq perjodu ta' snin. Ġifieri ara kemm nefqu flus u flejjes, jiġifieri mhux ma xewx plejer 5 miljuni, flejjes enormi. U mbagħad tikseb dawk ir-riżultati, ġifieri dik il-mistoqsija meta dal-proxmu ħaj jiddeċiedi li jerfa' responsabilità għal falliment li wettaq u jirriżenja. Sempliċi. Jiena Brighton Tottenham. mela kemm nagħmel punt fuq din jiena bażikament m'għandi xejn xi nżid ma laqa Roberto, l-unika ħaġa li nixtieq inżid hija naħseb illi il-management tal-United qiegħed jiżbalja jkompli jtawwal dan iż-żmien kollu biex ineħħi lil Ten Hag għax at the end of the day dan jiġifieri għalina transfer market trid il-Gżel ġabulu, il-Delikt ġabulu. Jiġifieri bażikament il-minriet taw jiġifieri dan tawh il-mater kollu tawh l-għodda kollha l-armi kollha li għandu bżonn biex jiġġieled issa jekk hux qed jużagħhom jew le sta għalih. Il-mistoqsija tibqa' waħda però. Jekk għadha jitlaq Ten Hag qed jissemma Ruud van Nistelrooy. Kapaċi Van Nistelrooy jbiddel din id-direzzjoni li sejri Manchester United biha? Dik tibqa' id-domanda. Brighton Tottenham kienet logħba pjuttost interessanti, jiġifieri rajna wkoll illi dan huwa s-sabiħ Antonello tal-lig Ingliż. Issa ovvjament f'dawn l-aħħar ftit ta' Tottenham kienu ħafna ħjar minn Brighton, però li rebħulhom u kienet logħba li setgħet tmur either ways. Jiġifieri bażikament appart wara r-rebħa ta' kitab xejn kontra United, Tottenham, jiena jew naħseb illi jista' jkun li ġew ukoll overconfident. Jiġifieri, jiena naħseb illi din iż-żelqa però nemmen li Tottenham kapaċi naħseb iqumu minnha għal-mod kif ġiet. Fil-fatt kienet logħba bejn żewġ timijiet illi ma jibżgħux jilagħbu attacking Ekku. football at its very best u skur mhux forsi li minn din il-logħba pjaċir. It-tieni item li għandna fuq l-aġenda tagħna llejla huwa l-Elizabeth Kampjonat Nazzjonali Amatorjali wieħed fejn Antonello, nista' nżid kumment qabel naqbżu fuq Mela, it-tema mela, l-oħra? Bas, Joseph semma punt importanti fuq tal-United li jekk jitkeċċa Ten Hag jew jirriżenja Ten Hag li jirremota jaħtru l-Van Nistelrooy. Jiena personalment, però dil-ħaġa li jekk jaħtuh interim jien nemmen. eżatt, jekk jiena dil-ħaġa li Italjani jħobbu jsejħulu traghettatore. Jiġifieri coach li jisa temporanju sakemm ovvjament tispiċċa l-istaġun u jinħatar imbagħad il-manager il-ġdid. Però jiena dit tip ta' strateġija ma toġobni assolutament xejn u ngħid għalfejn. Number one għadna fil tal-istaġun. Inti diġà qed tgħid li l-istaġun huwa mormi, jekk taħtar coach interim issa biex ngħid kollox. Meta United kienu neħħew il-Solskjaer u għamlu l-Carrick kien kiseb riżultati pożittivi ħafna. Kważi ngħid aħjar baqgħu milli għamlu id-deċiżjoni li għamlu. Carrick ġiex lobit kien għamel Roberto Tax imbagħad Rangnick minn floku il-Ġermaniż. Iva, ma ġifieri ġiex lobit li għamel rebaħhom. U waħda minnhom mal Arsenal kienet li ta' bitnejn. Eżatt. U xorta kien bħala traghettatore. Salaħet tal-istaġun. Eżatt. Jiena nemmen li United għandhom jaraw x'managers hemm available bħalissa u hemm managers ta' fama mondjali li għadin bla klabb jażlu l-aħjar wieħed li hemm. Issa jekk dal-istaġun tiġewwa falliment, għall-inqas jużawh u dal-manager jużah biex jipprepara t-tim għall-istaġun li ġej. Għall-inqas ikollu ammont ta' xhur qudiemu ta' ħidma jilħaq jidra l-plejers, jilħaq jidra l-ambjent, jilħaq jidra l-lik Ingliż, jekk ikun coach li ġej minn ximkien barrani. Mhux da jiġi fis-sajf u jrid jerġa' jibbilda kollox minn ġdid. Jekk il-United għalihom dal-istaġun tiġewwa dikjarat bħala falliment, jaqbdu jużaw ix-xhur li fadal sa Mejju u jużawh biex jibnu xi ħaġa bil-lest tal-istaġun li jmiss. Imma li jaħtru coach interim
li daqat ma' coach f'dak il-livell. Sempliċiment għax huwa ex-player tagħhom. Issa jien ovvjament ma nafx il-kapaċitajiet li għandu Van Nistelrooy bħala manager, bħala player nista' nikkummenta. Van Nistelrooy huwa l-kampjonat Olandiż is-sena l-oħra. Għalija ikun żball ieħor kardinali li dal-klabb ma jaffordi għax jagħmel. Ġifieri qegħdin between crossroads u jieħdu issa d-deċiżjoni tajba x'inkella iktar ħajkomplu jozzu l-isfel, sfortunatament. Zidane jew Allegri? Domanda sekka. M'għandix dubju li kieku kelli nażel Zidane. U rispett. Jiena naħseb Zidane naqbel ma' Roberto 100%, Allegri naħseb nuri li rebaħ fl-Italja, għalkemm orra forsi wasal dawk id-darbtej Champions League Final, però naħseb mill-esperjenza mhux mill-esperjenza biss anke bħala qisu karatturek naħseb il-Zidane. Jiena Antonello, ħanżil biċċa. La semmejt l-Allegri, l-Aċċulina, kif jgħidulu. Jiena naħseb Allegri problema waħda kellu, x'issa ma diġ hemm il-problema. Forsi ħatitku bija, però waħda mill-problemi jew il-futbol tal-Allegri nbidel meta Allegri daħal f'relazzjoni ma' Ambrangiolini. U meta daħal f'relazzjoni magħha, spiċċa jibża jilgħab il-futbol. Tgħid li possibbli mara affettwatu, jien naħseb li psikoloġikament affettwatu dil-mara għax inbidel totalment dal-bniedem. Ġifieri u jekk United jitħajru jaħtru lilu, ma MCK is-supporters United, ġifieri aħjar jibqgħu b'Ten Hag milli jaħtru l-Allegri at this stage. Tajjeb, mela nkomplu mmorru għall-item li jmiss fuq l-aġenda, Elizabeth kampjonat nazzjonali amatorjali wieħed, naraw naqra r-riżultati li kellna fit-tmiem il-ġimgħa, Attar 3 Rabat xejn, Birżebbuġa St. Peters xejn, Vittoria Stars xejn, Los St. Andrews 4 Zejtu Corinthians 1, Mellieħa 1 Kirkop 2, Ormi 4 Msida St. Joseph 2, Rendi 3 Marsa Skala 3, Sant Juan xejn, Gargur xejn, Xajra Tornadoes 2, Pembroke 3 1. Il-klassifika Attart 9, Birżebbuġa St. Peters Vittorjosa u Xajra 7, Los St. Andrews Ormi u Kirkop United 6, Rendi 5 San Juan 4, Mellieħa u Pembroke 3, Gargur 2, Marsa Skala 1, Zejtun u Rabat xejn. Joseph, il-biraħ kellna logħba li wkoll kelli l-pjaċir immur nara bejn Birżebbuġa St. Peters u Vittoria Stars, spiċċat xejn b'xejn, l-akbar rebbieħa minn dan il-konfront bla dubju kienu Attart. Kif forsi naħseb jaf anke Roberto jien fil-kumitat tar-Rabat Ajax. Huwa żmien feliċi xejn għall-klabb ġifieri għall-mument li għaddejjin minnu. Muħan għot punta sebajja li ħat jina l-ground imur mal-players nkun, il-coach qed jagħti l-ħiltu kollha. Ovvjament għandna ħafna prodotti li ma tan-nies li tagħna stess, ġifieri. Però jiena qed nittama wkoll li nibdew niksbu wkoll riżultati daqsxejn pożittivi. Minix ħanoqgħod indur mal-lewża ġifieri min bir-riżultati stennejt ħafna aħjar minn kif il-players iġibu ruħhom fit-training minn kif tkun training session tal-coach. Fid-dressing room ma nkunx hemm ġifieri, però onestament nisperaw li dal-fażi kera tinbidel ħanejtek. Onestament, tlabna kontra tim li bħalissa jinsab l-ewwel ħattart, ġifieri, kellna momenti pożittivi, kellna fejn insibu gowl. Jidher ukoll li hemm Birżebbuġa kontestanti li hemm il-coach il-ħabib tiegħi Edward Azzopardi li nsellimlu tal-biċċa xogħol tajba illi qed jagħmel huwa wkoll ex-player ta' Rabat. Ġifieri jidher li jekk ħankomplu sejrin hekk ħannaqgħu fit-tielet diviżjoni. U naħseb tim bistora bħal Rabat ma naħsibx li xirqilna m'isfel. Għalhekk f'dan il-mument l-unika ħaġa li kull wieħed minna jista' jagħmel hija li jagħti appoġġ il-coach u l-players. Dubju, però ftit kumment fuq in-naħa ta' fuq tal-klassifika. Birgu fimni ħattartu l-Birgu ma ġiex timijiet li għadhom kemm neżlin mit-Challenge League, ġifieri jiena bażikament meta jaqa' tim dejjem nistenna li ħajerġa' jaħdem biex jikseb dak il-pass. Birżebbuġa wkoll kienu contenders, jien eżempju naf eżempju Birżebbuġa
kien hemm momenti fejn kienu l-aħjar tim, ġifieri bażikament jiena rajt ukoll ġiex lobiet li tilfuha b'errori arbitrali ċar. Ġifieri biex Zebbuġa. Għandhom coach esperjenzat, coach kapaċitissimu, coach illi wkoll sentejn ilu kien wasal il-Kalkara għal playoffs u telef kontra ħażabbarek, ġifieri issa ovvjament il-Kalkara mu bir-rispett kollu bħalissa fit-tielet diviżjoni, sentejn ilu kellu ċans jitla fl-ewwel diviżjoni u jekk tara huwa ħaġa naħseb li ammira f'Edward il-mod kif jibni klabb, il-kapaċità li għandu ċertu players li wkoll anke jagħtu konfidenza li żżar. U mbagħad però jidher li għandek ukoll timijiet bħal huma ħalqolmi li wkoll ħajjiġġieldu biex jitilgħu. Però issa għandna 15 waqfin, 15 li ħanifokaw fuqhom, 15 li nistgħu wkoll naħseb ħanippruvaw naraw minn fejn ġejja l-problema, x'ovvjament inti problema mhux dejjem tista' taraħħa kif tkun, ovvjament jaf jiena ġast inti kemm tmuru tara l-logħba ma tkunx taf x'inhu għaddej bejn plejer u ieħor, ġifieri naħseb f'daw il-15 bħala kumitat jiena ċert li ħanittakiljaw dak kollu biex kemm jista' jkun neqilbu dil-paġna kera. L-aħħar kelma Roberto. Malta din il-ġimgħa se jkollha żewġ lobiet, logħba ta' ħbiberija nhar il-ħamis kontra t-tim ta' Turkmenistan u l-iktar logħba importanti nhar il-Ħadd fis-7 ta' filgħaxija kontra l-Moldova logħba tal-UEFA Nations League illi Malta assolutament trid tirbaħ u idealment b'vantaġġ ta' żewġ gols. Ovvjament jalla jiġi riżultat, ġifieri naħseb kull Malti jixtieq li t-tim nazzjonali ta' pajjiżu ovvjament jikseb ir-riżultat li għandu bżonn biex jirbaħ il-promozzjoni. Irridu naraw issa ovvjament dal-interim coach x'effett ħajħalli fuq il-players. Jien ovvjament ma tantx jiena midħla tiegħu, jiġifieri ma nafx ovvjament x'joffri, naf li kien l-assistent ta' Davis Manja, naf li kien l-assistent coach ta' Marcolini wkoll, ġie suppost jaf il-players u jaf l-ambjent, però la semmejt dal-punt Antonello jiena bqajt perpless f'għażla li għamel dal-coach għax pereżempju għażel il-Zek Muscat li dadu bla klabb. U din mhix xi ħaġa għalija plejer li m'għandux klabb li mhux qed jilgħab lob kompetittiv ma ħaqqux jitgħażel mat-tim nazzjonali u minnu. Jiġifieri jien għalija huwa disrispett lejn il-plejers li forsi kienu magħżula mal-għażla inizjali u ġew droppjati għal raġunijiet ovvjament li jaf il-coach. U minn flokhom ġie magħżul plejer li da m'għandux klabb u mhux qed jilgħab lob kompetittiv. Jien naħseb din hija messaġġ negattiv, ħoloq preċedent li jien personalment xejn ma ġobni u qed narah unprofessional ħafna dat-tip ta' għażliet. Min-naħa l-oħra introduċa żgħażagħ li jidhru interessanti. Hemm żewġ attakkanti wieħed jilgħab mal-Brescia u l-ieħor jilgħab mar-Reading fl-Ingilterra li nisperaw li ovvjament huma ta' livell biex it-tim Malti jilħaq l-għan tiegħu. Nittama li ovvjament jinbidel l-approċċ u l-mentalità minn kif kienet taħt Marcolini għax jiena bħalma dejjem sħaqt hawnhekk taħt l-eks issa coach nazzjonali fl-opinjoni tiegħi it-tim għamel pass jekk mhux iżjed lura minn kif kien taħt Manja. Nittama li ovvjament il-players huma l-okkażjoni. Personalment qed narahom naqra lobiet ġo xulxin li tilgħab il-ħamis u mbagħad il-Ħadd għall-players Maltin li forsi mhumiex indorin jilagħbu f'perjodu daqshekk qasir u naħseb irid jgħod attent il-ħamis fil-friendly li ovvjament ma il-players ewlenin ma jgħejjewx iżżejjed. Ovvjament nittamaw li niksbu riżultat pożittiv ħalli inqas nerġgħu naqbdu triq it-tajba bħalma konna sa ftit ta' żmien ilu. Gowza f'kumment finali? Jiena rigward it-tim nazzjonali Malta bażikament naqbel ma' Roberto li taħt Marcolini naħseb mona lura 16 tiglex li tileb mal Moldova. Ġifieri kien hemm okkażjonijiet fejn Marcolini kien żbaljat. Jiena jekk nissejjer żball rajt li naħseb ma ġiex maqgħed Steve Borch tal-Ħamrun jekk nissejjer żball ma ġiex maqgħed. U x'hekk. Eżatt Steve Borch li bħalissa għadu qiegħed jirkupra minn injury. ta' injury wkoll. Eżatt, ġifieri dik bażikament dik ukoll ħadd tkun diġà ostaklu għax ovvjament Steve Borch minn kelli l-età kapaċi ddiriġi wkoll id-difiża. Jiġifieri għandu leadership skills tajbin.
Pero kien l-assistent kif qal Dave, skużani, Roberto kien l-assistent kemm ta' Davis Manso ta' Michel Marcolini, suppost jaf l-ambjent, suppost naħseb ukoll ħanżid biċċa naħseb tgħallem mill-iżbalji li għamel Marcolini u jiena qiegħed nistenna ħalli forsi ma tirbaħx għax forsi il-limitazzjoni tat-tim Malti huma dawk li huma, però li għalmenu tara naqra grinta u ħeġġa u logħba tajba tgħid mela għalmenu jidher li ħanerġgħu nibdew fi triq it-tajba. Jiena kull ma se ngħid kelma waħda biss u naqafaw. Nispera li jilgħab minn ħaqqu. Għax ċertu players illi anki il-ġimgħa l-oħra urew li ħaqhom jibdew mhux tal-li jiġu Malta, imma tal-li jibdew bħala titolari fil-logħbi tat-tim nazzjonali Malti. U daqshekk naħseb li nistgħu mmorru għattinu waqfa ta' reklami, grazzi lil Joseph tal-li oġbina qatt magħna għal programm tal-lejla. Wara din il-waqfa ta' reklami nibdew ir-rokna tas-serje għandi ġonna supporters ta' Napoli illi qegħdin jibatulna wkoll voldi se nitkellmu fuq Napoli, se nitkellmu fuq timijiet oħra, se nitkellmu fuq argumenti oħra. Roberto se jibqa' miegħi għad-tieni parti tal-programm, 3 minuti oħra u nibdew niddiskutu s-serja Taljana. Ibqgħu magħna dal-waqt magħkom. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xerawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Ant Michael's Butcher tal-Ħamrun issibu l-laħam tal-aqwa kwalità bi prezzijiet raġonevoli. Nippreparaw ukoll homemade għal barbecues, festini u ikliet bħal burgers, braġoli, kebabs, laħam mimli, diversi kwalitajiet ta' salzett u ħafna aktar. Ikollna wkoll fnik ta' Malta, friski u laħam ta' żiemel. Żuru l-ħanut tagħna li jinsab f'Misraħ is-7 ta' Ġunju 1919 fil-Ħamrun fejn kien hemm qabel il-ħanut tal-Women 2000 u taraw bajnejkom li hemm ħadd aqwa minn Michael's Butcher tal-Ħamrun. Għal iżjed informazzjoni żuru l-paġna tagħna ta' Facebook fuq Michael's Butcher il-Ħamrun jew ċemplu 2124 8651 jew 7904 7220.
Merħba lura t-tielet parti tal-programm Botta u Risposta fejn flimkien miegħi Antonello Bela u ma' Roberto De Brincat l-ewwel nagħna wiċċ ġdid illi huwa Gordon Bonnici l-uffiċjal għal relazzjonijiet pubbliċi tan-Napoli Club Malta u waqfu widnejkom ritorn ieħor lejn it-tim tal-Kamra Sportiva dak l-isfond tal-Akwarju waraj tal-Farnejs il-Partitarju ta' Roma illi nistgħu ngħidu hekk minn din il-ġimgħa se jkun qed jirritorna wkoll fit-tim ta' Botta u Risposta din id-darba mela Karl comeback kif qed tħossok? Grazzi, nixtieq nerġa' nirringrazzjak tal-fiduċja u tal-opportunità. Kien xahar impenjattiv għalija, napprezza li stennejt dak il-mument li nerġa' nidħol jiena hemm minni għalkemm taf x'ħajja għandi u kif għedlek sal-lum stess. Biss konħu pjaċir naqsam l-opinjoni tiegħi magħkom, għandna ħafna xi ngħidu. Għandna ħafna xi ngħidu. Biss, grazzi, il-ħut qegħdin selmulkom ukoll. U Roma s-soltu storja. Kelmu fi żjed dettall, Gordon ukoll welcome back bħala Napoli Club Malta u welcome ukoll bħala dinja l-ewwel darba tal-programm. Suppost kellu jidħol ukoll Petr Vassallo mit-Torino Club Malta, ma jidher li kellu xi problemi ta' konnessjoni. Nisperaw illi s-sur Vassallo ma jdumx ma jingħaqad magħna. Ovvjament ukoll jekk forsi qed jara l-programm Petr batnilek il-link biex terġa' tidħol. Sa dan it-tant nagħtu ħarsa lejn klassifika tas-serje wara 7 logħbiet. Klassifika l-iskur Gordon ħares leja bid bissima dan il-Napoli ovvjament bl-għajnuna tal-grafika jinsabu l-ewwel b'16 punt, Inter 14, Juventus Lazio u Udinese 13, Milan u Torino 11, Atalanta, Roma, Empoli u Fiorentina 10, Verona 9, Bologna u Como 8, Parma u Cagliari 6, Lecce u Genova 5, Monza u Venezia 4 punti. Roberto, naħseb illi nista' nħalli fidejk biex nibdew nitkellmu fuq il-klassifika. Napoli jidher il-gwerra tal-kampjonat se tkun bejniet jekk neskludi l-Karl bejn it-tlieta Napoli, Inter u Juventus. Roberto. Sissa kollox qed jindika li ħajkun kampjonat bilanċjat, ġifieri dik kienet il-previżjoni tiegħi. Ovvjament in-Napoli għandhom il-vantaġġ li mhux qed jieħdu sehem fl-Ewropa, allura Conte għandu l-ħin kollu dispożizzjoni tiegħu biex jipprepara t-tim minn ġimgħa l-ġimgħa għall-logħba tal-kampjonat. Barra minn hekk nafu li Conte huwa coach espert f'dak tip ta' sitwazzjoni għamilha mal-Juventus meta ġie fit-2011. Il-tim ma kienx qed jieħu sehem fl-Ewropa, allura seta' jiffoka fuq il-kampjonat u eventwalment rebħu kontra kull pronostiku u qisu qed jerġa' jirrepeti dak li għamel mal-Juventus issa man-Napoli. Ovvjament, mill-lum il-ġurnata Conte huwa ħafna coach iktar espert milli kien 12 sena ilu. Ġina jgħidu x'jgħidu, jiena lilu xtaqt mal-Juventus, demmu Juventin, coach rebbieħ, mentalità rebbieħa, tara t-tim tiegħu jilgħab kulħadd jiġġieda tal-ballun, għandek stil tal-logħb. Dis-sena għamel xi ħaġa kontrarjament għal dak li għamel is-soltu fejn minflok qed jilgħab bil-back three qed jilgħab bil-back four, ġifieri qed juri wkoll li kapaċi jilgħab it-tim tiegħu bil-back four. U naħseb s'issa meritatament in-Napoli qegħdin fil-qoċċett tal-klassifika anke għall-logħob u riżultati li wrew apparti l-ewwel logħba kontra l-Verona. Il-kumplament qed naraw livell ta' inkonsistenza mit-timijiet, jiġifieri l-Inter tilfu d-derby, batew biex rebħu mat-Torino, ġifieri biex ngħidu kollox. Il-Juventus ħafna drojiet, għalkemm forsi l-mentalità mis-seasons li għaddew inbidlet. Però xorta maħniex dak it-tim konvinċenti li jirbaħ logħob anke home bi skor ta' 2-3-4 b'xejn.
qed imbagħtu ħafna biex niskurjaw, jiġifieri dik hija problema li Thiago Motta irid jindirizza malajr kemm jista' jkun. Milan tim li ma tistax toħod blokawtu, jiġifieri Fonseca salva postu bir-rebħa fid-derbi, reġa' rebaħ il-logħba ta' wara, issa tilfu, wara jtfallew żewġ penalties biex inkunu għadna kollox. Incredibbli l-bieraħ. Eżatt, però anke rajt il-kummenti pereżempju jgħidlek suppost il-plejer li jagħti il-penalties huwa Pulisic u ma jistax jifhem kif żewġ penalties ma tax wieħed. Allura jien nistaqsil dal-coach ma allura l-plejers ma jagħtux każ l-ordnijiet tiegħek għax jien għamda kont coach ukoll ngħid isma' Antonello Bela huwa l-plejer li jagħti il-penalties, Antonello Bela jagħtih il-penalty mhux jaqbad immu l-plejer ieħor jtieħu. Ma tantx għamilek inti il-penalti ngħidu hekk. Allura bħal speċi dan saqsi nnifsi allura l-plejer Fuq FIFA meta nagħmel il-plejer tiegħi Issa tħalt f'xi ħaġa oħra, għandik parir tela biex iktar dik il-logħba. Qed intik parir jien, jiġifieri għax taħodlok ħafna ħin u ħala ta' ħin fil-vot imma msomma. Ma tantx tilgħabha lilha, tifhem. Bil-logħba oħra tal-futbol li hija differenti. Qed ngħidlek jiena biex ma taħlix ħin, għax jiena nafx jiġifieri kont iffissat fuqha, ġifieri mhux werti ta' xejn. Imbagħad ovvjament il-Lazio li naħseb li bil-mod il-mod qed jieħdu identità. Baroni li ovvjament huwa coach li mhux daqshekk rinomat ma' timijiet li jkunu fil-naħta fuq tal-klassifika naħseb s'issa qed jagħmel biċċa xogħol tajba. Ovvjament il-materjal tal-Lazio huwa dak li hu, il-budget huwa dak li hu, però s'issa sejrin tajjeb, jiġifieri naħseb tkun ħadd il-support tal-Lazio għandhom ikunu kuntenti. Roma ovvjament ambjent turbolenti għall-aħħar, ħadd ma fehem it-tkeċċija ta' De Rossi, ħadd ma fehem kif intażel Juric, ġifieri r-riżultati mhux titjiebu, nkunu onesti. Reġa' mill-mistoqsija ta' Dybala Sule kemm huma kompatibbli ma' xulxin jew kien kellhom mhix identiċi għal xulxin, ġifieri dawn huma kollha turija ta' nuqqas ta' ppjanar min-naħa tal-klabb, għalkemm forsi kienu bl-intenzjoni Dybala ovvjament jinbih fis-Saudi Arabja u hemmhekk ovvjament huwa argument totalment differenti. Però naħseb li ovvjament hemm is-sorpriża l-Udinese biex ngħidu kollox. Dal ġabu coach li ħadd ma kien jaf bih. Ovvjament l-Udinese għandhom scouting tajjeb ħafna, iġibu players għannhom u daw jispiċċaw jibrillaw. S'issa kisbu riżultati tajbin. Ġifieri naħseb huwa wieħed mit-timijiet sorpriża li kellna f'dan il-bidu tal-istaġun. Però ma rridux naqtaw barra wkoll Atalanta. Jiena għandi simpatija kbira lejn Gasperini għal mod kif it-tim tiegħu jilgħab. Anke dal-weekend rajnieh ma' Ġenova 5-1 jiġifieri logħba literalment iddominata minnhom. Jibgħu kemm ibgħu players xorta jibqgħu tajbin Atalanta. Naħseb in the long run ma tixtieq tagħhom barra. Għalkemm ovvjament is-sena għandhom iċ-Champions League li taffettwa wkoll il-preparazzjoni fil-kampjonat. Però all in all naħseb li ovvjament ħajkun kampjonat bilanċjat, però Napoli forsi huma kemm xejn favoriti peress li m'għandhomx logħob fil-kompetizzjoni Ewropej. Mela għadu kemm ingħaqad magħna wkoll is-Sur Patrick Vassallo mit-Torino Club Malta, forsi nistgħu ngħidu li issa qegħdin full team fejn tidħol il-panel tal-lejla, forsi Patrick jgħod ukoll jifel il-kamera jekk ma jimpurtax. Għadin, ħanibda naqra bik l-ewwel. L-għajnuna tal-grafika wkoll minn għal-kampjonat ta' Napoli s'issa fejn wara t-telfa kera ta' 3-0 li kellkom kontra Verona, sibtu 3 replit konsecuttivi kontra Bologna, Parma u Cagliari, Rota minn għal-gols kontra l-Juventus, rebħa ta' 2-0 kontra Monza u rebħa oħra ta' 3-1 kontra Como. Bla dubju ta' xejn li diġà qed tidher l-idejn ta' Antonio Conte dan il-bidu eċċellenti ta' Napoli, Gordon. Ekku, kont sorpriża
għax mhux billi tajt għax ġej Conte. Issa l-oħra ukoll ħsibna li ħaniċċelenġaw il-lig u għax ġara u ma ġarax. Jiġifieri vera kulħadd jaf li Conte huwa coach tajjeb, imma kull season hemm storja tiegħu. Kont sorpriż li il-coach għadd kemm is-soċjetà għax konna nafu li s-sena l-oħra kellna problemi bis-soċjetà. Kien hemm ħafna intoppi ta' kuntratti. U Conte daħal anke bħala manager li s'issa mhux manager just coach u manager li s'issa fir-rwol tal-Italja naħseb għandi dubju jekk ma kienx hawn li xi ħadd taħt dak ir-rwol li jmexxi kollox hu. De Laurentiis taħ il-fiduċja kollu fih u s'issa jidher li kulħadd hemm linja waħda, kulħadd qed jimxi miegħu, kulħadd qed jaqbel ma' ġiżuriet li qed jagħmel, kellna scouting tajjeb ukoll x'tara players tista' tgħid li huma lesti. U l-fatt li mhux se nilagħbu fit-tazzi dis-sena hija qass għalina li nemmen li dis-sena għandna ċans tajjeb niċċelenġaw għalik. Jiena fil-fatt ħaġa li anki sħaqt f'konversazzjonijiet ma' partitarji interessi li għamlu sajf sħiħ jaraw l-akkusti tal-Juventus, jiena dejjem kont qiegħed inwissi Conte bla tazzi huwa periklu għaliex l-istorja kif uriet tal-darba 2-3 mal-Juventus rebaħ il-kampjonat, mal-Chelsea rebaħ il-kampjonat ukoll u mal-Inter malli l-Inter ġew eliminati fl-2021 mill-Ewropa infetaħ it-terbo u ħarbu bil-kampjonat. Jiġifieri naħseb illi l-akbar vantaġġ li fil-fema tiegħi għandhom Napoli Gordon huwa illi in-Napoli għatu tlarita Inter u Juventus jinsabu fl-Ewropa. Bla dubju ta' xejn u dak huwa vantaġġ kbir. Għax kulħadd jaf li l-plejers kulħadd jixtieq jilgħab it-tazzi. Allura mentalment meta jkollok it-tazza nisu dak il-plejer li ħajqoddok daqsxejn lura biex ma jitlitlefx il-logħba u hemmhekk jitilfu l-punti. Issa sta għalina għall-klabb tan-Napli li jieħdu taċ-ċans biex dis-sena nerġgħu forsi nġibu r-raba' wieħed. Nemmnu li għandna ċans ħafna għax jekk tara t-timijiet l-oħrajn il-Juventus s'issa għadna ma nafux se jagħmlu, jekk mhux ħajtilgħu il fuq jew ħajnżlu l-isfel. L-Inter dejjem huwa tim saħħtu imma l-istess qed ngħidu għandhom it-tazzi. Apparti il-fatt jekk tippermettu li nżid ukoll difeża ballerina s'issa id-difiża tal-Inter mi qed toġobni xejn. Ħanejdu hekk, kompli Gordon. Aħna bħala timiet aħna nka diviża, dis-sena saħħaħna ħafna s-sena l-oħra kien diviża kellna problemi kbar. U dis-sena ġibna Buongiorno u wara li għalija huwa akkwistat żekkat. U l-istess għandek in-nofs il-ground li qed jilqa' każu Lobotka s-sena l-oħra qas kien jintara fik il-Lobotka. Dis-sena reġa' qed jibrilla. Apparti hekk qed ngħidu kien hemm ħafna mettomedi huwa plejer stilla li għadna f'nofs il-ground kapaċi jiskurja minn nofs il-ground fejn l-oħra konna mbagħtu ħadd ma jiskurja minn nofs il-ground. Għalkemm tlifna l-Osimhen ġibna l-Lukaku, s-sejn onestament Lukaku mhux xi wieħed li ngħid wow Lukaku, imma t-tip ta' Conte, l-lob ta' Conte jaqdih u qed jurina jekk jinqeda bih. Għandna wingers tajbin ħafna, għandna l-Kvaratskhelia, hemm Polidano tilab tajjeb u hemm Neres li għatrid jidħol sewwa. Kemm xi dajtu qegħdin tajjeb hu. Qegħdin tajjeb. Grazzi Gordon, għalissa Patrick, l-ewwel nett jekk inti x'qed tisma'na u jekk tistax tixel il-kamera jekk jogħġbok. Ejwa. L-ewwel nett nsellem il-kulħadd. Qegħdin tisimgħuni? Iva, qegħdin nisimgħu, forsi tista' tixelna l-kamera jekk jogħġbok. Għandi problema bil-kamera għalhekk ta' skużawni, ma nistax ma nafx. Ma jimpurtax, l-importanti li qiegħed magħna u li għall-inqas qegħdin nisimgħu ħansimgħu wkoll l-opinjoni tiegħek minn hawn ftit ieħor mhux qabel ma naraw il-grafika
biex naraw ftit sissa il-kampjonat tagħkom. Tim ta' Torino li beda tajjeb ħafna, għamel ġimgħa wkoll f'ras il-klassifika. Qabel jekk tippermetti li sekonda Petrik. Kemm natuna għaw kollem konta r-riżultati, 2-2 ma' Milan barra f'San Siro, repliet ta' 2-1 kontra Atalanta u 1-0 għand Venezia, Rota xej b'xej kontra Lecce, rebqa ta' 3-2 barra minn darkom kontra Verona, u mbagħad żewġ tal-fit ta' 3-2 kontra Lazio u Inter, illi kellhom sissa it-tim immexxi minn Paolo Vanoli. Nibdew minn hawn, sodisfatt issa bil-bidu ta' kampjonat li kellkom Petrik? Ħanejlek il-verità, sorpriż iwa bil-dik u ngħidlek il-għala għax kif taf aħna rħejna l-Bonġorno li mar mal-Napoli. Naħħejna l-Bellanova u mar mal-Atalanta, ġifi żewġ plejers li kienu validi ħafna s-oħra. Issa fil-preżent lajna żewġ daqqit naħarta għax tibna żewġ plejers oħra tibna Zapata għal Sitxu u għandna il-Liġ ġilura minn mas-Serbja x'tumweġġew ukoll. Li għandna problema Torino dis-sena hija li skwadra mhijiex daqshekk twila, qed tifhmuni, jekk iweġġanna plejer aħna daqqa ta' ħarta kbira għal-Torino. Bħala logħob is-sistema ta' Vanoli toġobna ħafna. Toġobni immens għax hija qed futbol u tieħu pjaċir. Fil-fatt jekk tara l-post xkorjajna s'issa l-ammont huwa tajjeb ħafna. Naqqas dawn l-aħħar żewġ terfiet jiena għalija mal-Lazio kellna nieħdu imqar drop għax bilħaqna drop. U mal-Inter tispiċċa kontra ċ-Champions tal-Italja wara 20 minuta bi plejer inqas u xorta mnexxilek l-iskurja darbtejn għalija hija achievement fuq is-sena l-oħra. Hija bħala tim qegħdin ngħidu, bħala tim mhux daqs. Mela, ħansasik domanda, Petri. Oħra, temmen illi Vanoli huwa l-bniedem li jista' jwassalkom għall-Ewropa wara nuqqas ta' 10 snin? Mela, Petrik. Ma fxak rnexxilek tieħu d-domanda tiegħi. Jekk temminx li Vanoli jista' jwassalkom fl-Ewropa dis-sena? Jidher li hemmhekk għandna xi problemi ta' konnessjoni ma' Petrik qed tismana? Petrik maħniex qed nisimgħuk. Jiena naħseb għadu kmien. Wara jiena għandi bħala sistema ġdid. Iva, qed nisma'kom bħala sistema. Hello. Mela, tajb, qed nisimgħuk issa. Forsi tista' terġa' tagħmel l-intervent tiegħek fuq Vanoli mill-bidu. Hello. Qed nisimgħu Petrik. Tisma'wni qegħdin issa? Iva. Qegħdin tisimgħu? Iva, qed nisimgħu tajjeb. Il-problemi tal-live daw sinjuri. Li kif diġà għadlek, nemmen li Vanoli qegħdin tisimgħu. Iva, tajjeb, qed nisimgħu tajjeb. Nemmen li Vanoli jista' jwassalna. Imma jekk iweġġawna aktar players. Jekk iweġġawna aktar players. Mela, ħalli nkomplu. Jiddependi
dejjem mill-iskwadra li għandna għax l-iskwadra hija qasira diġà għedlek. Sistema qiegħed Iva, tajjeb ħafna Petri, grazzi tal-intervent tiegħek. Lajn. Ħanaqbad lek naqra argument jaħraq mill-ewwel. Minn Derossi għal Juric. L-ewwel xejn. Bilt mal-midlam wiċċek qed juri lejn. Welcome tajtni ħanina Madonna. Nixtieq nibda ngħid prosit lil Roberto De Brincat għax għamel analiżi perfetta ta' x'inhu l-andament tal-kampjonat Taljan. Qabel ma tkomplikaj għax insejna wkoll tagħkom bil-riżultati li ksibtu s'issa biex inkunu wkoll fair ma s-supporters Roma nistilqet seguna. Mela, Cagliari xejn Roma xejn, Roma wieħed Empoli 2, Juventus xejn Roma xejn, Genova wieħed Roma wieħed, sensiela ta' drojiet, Roma 3 Udinese xejn, Roma 2 Venezia wieħed, Monza wieħed, Roma wieħed. Tista' tibda bil-analiżi tiegħek Kaj. Mela, għax kont ħanidħol fiha pass ġifieri jiena, għalhekk bdejt nibni l-argument fuq ma' qal Roberto. Jiena għalija mit-timijiet li huma meħdax il-pożizzjoni l fuq huma kollha biċ-ċans jieħdu l-lig tgħidin bis-sejta. Iva. Jiena għalija għalkemm hemm 6 punti, jiena għalija hemm timijiet li għadna ma rajniex dik il-konsistenza. Tiftakar is-sena l-oħra kont ngħidlek l-Inter kienu żminijiet jiġri sa qabel il-minit sew. Għandek amment x'kont ngħidlek? Le, mhux hekk l-Inter kienu l-favoriti netti li rebħu l-kampjonat, 100%. Is-sena imma l-kampjonat Taljan hija twist interessanti. Mela. Yani għalija t-tim tiegħi qed jiddiżappuntani. Issa ma dak nidħol f'kapitlu ieħor. Hemm sorpriżi sbieħ. Bħall-Udinese. Hemm sorpriża għalija personali għalkemm ma tantx nikkonsidrhom bil-Lazio. Issa dan li qed nitkellem jiena qed nitkellem abbażi ta' x'inxtara u x'ma nxtarax u x'għalik kien hemm fil-calcio mercato. Issa kellek tgħidli Karl naqbad 3 timijiet li tgħid daw ħespikkaw. Ngħidlek Inter, għax l-Inter Titu Matriċ il-pedament jgħattem, sakemm dis-sena mhux se jitfgħu l-all-out jew l-all-in, l-all-in mhux l-all-out fuq it-tazza tal-Champions. In-Napli għamlu kampanja enormi. Biss li jbeżżawn in-Napli huwa ħaġa. Il-karattri partikolari tal-coach il-President. Għax daw sakemm kollox sejjer tajjeb, li bħal meta tkun kopjanti, sakemm kollox imur tajjeb, easy, imma u mbagħad hemm ftit diżappuntanti il-Milan. Il-Juve naħseb jekk jingranaw sew. Jien pereżempju wkoll fost il-favoriti net kellek tgħidli karti li tfati 3 timijiet. Naħseb bejn Juve u l-Atalanta, naħseb indaħħal l-Atalanta. Għax ma ninsewx li l-Juve għadhom still under construction, l-istess Roma. Roma, ta' min qis li tafu kif issa naħseb drawn jitsemgħu it-telespettaturi tagħna li r-Roma ir-referis ma tantx jitqulhom. Kellna wieħed janalizza x'wassal għat-telfa tal-pankina ta' De Rossi kienet indeċiżjoni tar-referi fejn saffar kellu jsaffar fuq
fuq plejer ta' Roma, dan ma saffarx, komplet l-azzjoni sarfaw u minnu. Il-Ġenova ġabu draw. Kien xmeritat jew lejja storja oħra. Imma kien event li wassal għat-telfa ta' De Rossi. Biss, irridu naranizzaw ukoll li De Rossi jien għalija kienet xokk kbir u għalija meta tkun bniedem bħalna. Dejjem tiftakar li l-Totti u l-De Rossi hemm. U ħan nitkellmu mill-lat emottiv, ħassejta daqqa ta' stalletta ta' De Rossi tkeċċija biss, u mbagħad tittarab xi ħaġa oħra, li Roma kien ilhom ma jarfu għal żmien twil. Kien hemm stixra ta' drojiet u mbagħad anke tlifna fis-semifinal bis-sfortun, orajt, imma konna għamilna l-ewwel lek konna żbaljajna. Jiġifieri kien hemm suċċessjoni. Apparti minn hekk Ruma kif qal tajjeb ħafna Roberto hemm pjazza partikolari. Jien nemmen l-ikbar għadu li għandhom ir-Roma l huma l-Inter, l huma l-Lazio, l huma l-Milan, l huma l-Juventus. Imma hija l-injoranza tar-Rumani stess. Dik hija pjaga li naħseb diffiċli tissolva ġo Ruma. L-injoranza li hemm hija rampanti. Hemmhekk kulħadd hemm ir-radijiet, hemm ħafna kulħadd jistħajlu coach. Imma kelli ngħid imbagħad fuq il-kampanja akkwisti tar-Roma naħseb ma kienx ħażina. Ħaġa li preferi dis-sena tal-kampanja tar-Roma fuq ta' snin ta' qabel kienet li r-Roma llum ġabu players li dawn jekk ma rnexxux għall-inqas ma ħlejtx il-flus kif konna nagħmlu meta kien hemm ċerti players li kienu jiġu mislufin. Naħseb il-politika tal-ġomerkatu ta' dis-sena naħseb hija waħda Roma. Għax qabel kont iġġib plejer 10 miljuni bħal Lugano. X'kien jiswa? Madu xejn. Jiġifieri naħseb l-uniku punt li nista' nsalva mir-Roma din is-sena hu il-fatt li għandna kampanja akkwisti li jekk plejer ma jirnexxiex għall-inqas inti mhux bħal meta kellek ċerti players li sellifna mant il-PSG bħal Renato Sanchez li daġi ma rnexxielekx u rmejt il-flus. Tgħidha l-qasam plejer. L-ikbar misteru li hemm s'issa huwa l-efe li dan ġabu Gisolfi. Biss naħseb ir-Roma mbagħad għamilna ċerti akkwisti bis-sens. Pereżempju, il-konferma ta' Angelino. Ma qbilx li jien issa ġabu l-Hamels kif jidher imweġġa u għalija jien kemm Hamels u kemm Hermoso setgħu ġew evitati u konna nżommu lil Llorente li kien bniedem li kien tajjeb ma kienx għoli u dejjem dina sew. Mbagħad għamilna akkwist tajjeb minn quddiem is-center forward il-bieraħ wera l-vera klassi tiegħu, Dovbik naħseb ħajservina sew u Kone. Iddispjaċini ħafna għat-telf ta' Bove minn nofs il-ground biss u xtaq jilgħab u kienu onesti joqgħulu post li niggarantulek m'hemmx. Il-bija naħseb hemm tim tajjeb imma ir-Roma nemmen jiena li hemm bżonn coach stile Capello għalkemm Juric ma temmix jista' jkun il-bniedem li jsolli isolvi il-problemi li għandkom bħalissa. Fimni, ara, Juric l-unika ħaġa li qalbi hu innuqqas ta' esperjenza fl-Ewropa x'l-Italja għandu esperjenza kbira u wara li huwa plejer tajjeb. Jiġifieri nemmen li fl-Italja ir-Roma jmorru tajjeb biss m'iniex nistenna affarijiet kbar fl-Ewropa għalkemm inħoss li kellhom jitfgħu moħħhom hemm ir-Roma jkollhom ċans li jerbħu l-Europa League. Issa, Juric bħala coach huwa nifhimni. Jekk tara Conte u coach ta' 9, Juric huwa coach ta' 7. Biss.
Issa rridu naraw l-ewwel darba li għandu tim kbir, għandu pjazza qed ngħidilkom qawwija, biss naħseb jien ngħidlek jaf anke s-sena d-dieħla partu ġivex tiġa qalulek inti ma tħoss Champions League, postok mhux tenibbli. Mela, Roberto, forsi għandek xi domanda xi staqsi lil Penil, xi ftit kummenti fuq li qalu. Ifimni, naħseb li nara remota ħafna li Torino jiksbu post fl-Ewropa, kemm ovvjament kellhom bidu tajjeb, però mhux l-ewwel darba li bdew tajjeb, mbagħad matul l-istaġun jibdew jaqtaw lura, ġifieri nara remota bil-bilanċ li hemm fil-kampjonat. Anke bl-akkwisti li saru mit-timijiet li Torino jirnexxielhom jiksbu post fl-Ewropa. Minnaħa ta' Roma bħalma qal Karl u ambjent turbolenti ħafna, deċiżjonijiet jittieħdu forsi b'mod maġġel. Jiena fimni, saru akkwisti tajbin, però saru akkwisti li naħseb li ma saritx evalwazzjoni totali fuqhom. Primis, ġifieri l-akkwista Sule li naħseb huwa wieħed minn dawk il-plejers li għalkemm għandu talent, però naħseb kellu one season wonder mal-Frosinone li ovvjament huwa xenarju totalment differenti milli tilgħab ma' tim bħal Roma. Ma naħsibx li Juventus huma daqshekk imġienen li plejer ta' talent ibigħuh, speċjalment il-klabb Taljan. Jiġifieri hemmhekk it raises a lot of questions għalfejn Juventus ħalla jitlaq. Ovvjament Juric l-ewwel semmejna l-Conte, karattru splussiv, eċċetera. Juric xejn munqas. Jiġifieri mhux l-ewwel darba li kellu nkwiet mal-plejers, ħabba l-approach tiegħu u t-temperament tiegħu. Issa qiegħed f'ambjent turbolenti, ħafna turbolenti. Jiġifieri tittara once li forsi tiżdied il-pressjoni kif ħajreaġixxi knowing il-karattru tiegħu. Però kollox ma kollox ifhimni. Jien naħseb li Roma għandhom skwadra ta' livell tajba. Però forsi dat-tip ta' deċiżjonijiet li jittieħdu mill-amministrazzjoni għalkemm fl-opinjoni tiegħi jiena De Rossi ma narax li huwa coach ta' dak il-livell, jiġifieri naħseb he was lucky għax huwa tifel tal-klabb li ngħata dak il-prestiġju li jmexxi lil Roma, però ma naħsibx li kien coach tal-livell ta' Roma, b'kull rispett lejh jiġifieri. Però l-akkwisti saru, jiġifieri naħseb li Roma għandhom jekk ikunu tim maqut, tim li jimxi wara l-coach. Naħseb li jkunu tim tajjeb. Però ovvjament għadu kmieni, jiena forsi xtaqt ngħaddi kumment fuq Juventus, ovvjament il-klabb favorit tiegħi. Kont soddisfatt ħafna bil-prestazzjoni li għamlu fost il-ġimgħa, fejn minkejja kollox injuries u deċiżjonijiet arbitrali kontrina li ma kinux jagħmlu sens. Xorta naxxina nħorġu rebbieħa, raġel inqas, ġo ground diffiċli ħafna biex ngħidu kollox, però mbagħad niġu għall-kampjonat il-coach jieħu deċiżjonijiet li jiena ma qbilt magħhom assolutament xejn, pereżempju li ħalla barra l-Faġoli li mar Leipzig kellu logħba kbira f'nofs il-ground. Minix naqbel li pereżempju Douglas Luiz ma jtieħx ċans nagħtu mod f'pożizzjoni aktar avvanzata tipo fil-pożizzjoni ta' Pop Miners, għax naħseb li hemmhekk irrendi ħafna aħjar mill-pożizzjoni li qed jilagħbu. Hemm affarijiet li ovvjament qed iħallu impatt fuq ir-riżultati anke l-inkonsistenza ta' Vlahovic li ovvjament ma' Leipzig jagħmilek żewġ wonder goals u mbagħad il-bieraħ falla ċans li laqqas tifel tal-under 9 ma jfallih minn quddiem il-lasta biex inkunu għedna kollox. Però naħseb li Juventus għandhom problema li tant kemm hemm ossessjoni għall-lob sabiħ u għall-possession li qatt m'għandhomx dawk l-idejat tipo tara l-Atalanta pereżempju kif il-midfielders jagħmlu l-inserimenti bla ballun biex jiżmarkaw ruhom u ovvjament ikunu jistgħu jiskurjaw. Naħseb dan huwa aspett li Motta li jaħdem ħafna fuq u ma jistax jippretendi li il-goals jiġu biss minn Vlahovic u ma ninsewx li Juventus m'għandhomx striker replacement tiegħu. Ġifieri da jekk ħajkun qed ibati mill-forma il-Juventus ħajspiċċaw ibatu ma jistgħux jibqgħu dipendenti fuq il-goals tiegħu.
hemm bżonn il-goals tal-midfielders. Però naħseb kollox ma kollox kif qed l-ewwel huwa kampjonat bilanċjat, kampjonat interessanti. Ovvjament għadu kmieni biex wieħed jipprevedi min jista' joħroġ rebbieħ. Mela, nsellu għal Manuel Gauci u Clive Psajla, partitari ta' Napoli li bħalissa qegħdin isegwu dan il-programm. Tuħu round minant il-panel. Fuq, min sorprendikom u min id-dizappuntakom l-aktar sissa f'dan il-bidu tal-kampjonat. U ma nitlobkom missu għal nżommu fil-qosor għaliex il-ħin advokat wasal ukoll biex jiskadi. Mela, Gordon. Bħala timijiet qed tissemmi ġifieri sorprendina jew bħala players. Anything. Bħala timijiet il-Milan sorprendina fin-negattiv għax ma bsax li ħajmurru daqshekk l-isfel. Għax donnom laqqas għandhom idea x'qed jiġri. Qed nistħajjilhom in-Napoli tas-sena l-oħra l-Milan. Jibqgħu jbidlu xi coaches, donnom xi ħaġa ħajbda tiġri, hekk qed nara l-viżjoni. Bħala sorprenduni fit-tajjeb nerġa' ngħidlek in-Napoli għax x'inhu in-Napoli huwa tim ġdid tista' tgħid. U ma tkunx taf x'impatt ħajamel, issa vera għandek coach tajjeb imma anke kellna l-Ancelotti coach tajjeb. Ta' Napoli, Gordon, trid tkun. U se nkun naqra dirett jiena. Hemm De Laurentiis se jżomm numra. De Laurentiis l-ewwel sena dejjem jurina li jżomm lura tas-sena l-oħra. Meta jkollu coach tajjeb l-ewwel sena dejjem joqgħod lura, aħna dejjem ngħidu bejnietna li fit-tieni sena jibda jaqmus. Jagħmellek sena staġun tajjeb, fit-tieni sena jibda joqmus. Jien ċert maħniex imma li hu żgur li Conte huwa jafu De Laurentiis, jafu l-xulxin bħalma kien Ancelotti, kellhom kuntatt tajjeb, jafu x'tib ta' karattru huma tnejn. U nemmen li għamlu gentle agreement bejnietom li xieġri suppost għandhom jisolvuha bil-kwiet. Jien nemmen li dis-sena Napoli hemm tkun nerġa' ngħid. Issemmi l-Atalanta bdew isemmu l-Atalanta u l-Udinese daw jien nemmen l-Atalanta bit-tazza li għandhom l-iskwadra hija qasira. Ma nemmix li jaslu. Ġed ngħidlek ma jaslux kapaċi jaslu mal-5 post u raba' post ma għall-igżu. Ma namminix. L-Udinese l-istess, nemmen li għaddi daqsxejn tal-ħin tal-lob u jibdew jinżlu. Il-Juventus dejjem timi beżżana soċjetà tajjeb u huwa tim kostruttiv li qed jikber u nemmen jekk ma jkunx dis-sena, is-sena d-dieħla jkunu ċenniġ kbir għalik. U l-Inter dejjem saħħithom. Imma rigward Napoli anke l-pjazza, dejna remmejna l-pjazza. Il-pjazza ta' Napoli hija diffiċli ħafna tilab fiha. Għax jiena nissorprendejt is-sena l-oħra. Meta konna ħadna l-lik sentejn ilu, il-pjazza jekk tiftakru sew kontra l-Milan kienu strajkjaw, jibbujaw, is-supporters kontra xulxin, il-kurva kont. U mbagħad tara s-sena l-oħra tmur tara l-logħob fejn kunu sejrin ħażin u tara s-support dejjem baqa' warahom. Dik kienet l-ewwel darba li kemm nitilgħu naraw il-logħob. Li rajna dak is-support fil-ħażin u baqa' għaddej. Is-soltu jibdew jibbujaw meta jibdew jaqalgħu il-goals. U dak tip ta' attività. Is-sena l-oħra baqgħu għaddejjin support sieħu nissapponi u nippretendu li dis-sena ħajbaqgħu warahom. Għax ikollok is-support warajk. Li dejjem kellhom support, imma ġa ngħidlek fis-żmien tal-lig kienu konna jtaw fejx, qed nerbħu l-lig u jibbuja u kellna dawk l-istejjer meta rbaħna l-lig. Dis-sena il-pjazza naħseb talmet, Loj beda jsemmi tal-Ruma li għalax il-pjazza ignoranti fis-sens ignoranti bħala tip ta' support għax tagħhom kollox idoli żammejtu l-Totti u De Rossi, da bħal maħna Maradona, għadna ngħixu fi Maradona. Tittinqala. Il-pjazza tittinqala minn hemmhekk. U donnom li Napoli qed jinqalgħu minn dak iż-żmien, jibqgħu jożżuħ ġovja, imma donnom li qed jifhmu li player huwa just player ġie l-mument u daqshekk. Jekk ħaqqu, għandna l-Mertens, hemm ħafna players, jekk ħaqqu jibqa' ma jsirx idolu,
ma jirobtuħ fimt nimxu l-qoddim. Jgħat naħseb u dan hija ma mxejt lajt aktar. Patrick. Min sorprendik u min id-dellu dik sissa. Patrick jidher li qiegħed magħna imma għandu xi problemi ta' konnessjoni kajt forsi tista' tħol insadattant fil-qosor dejjem. Li s'issa ddiżappuntawni huma r-Roma. Ddiżappuntatu għaliex ippretendejt li at least għandna 4 punti oħra titqis li t-telfa home mal-Empoli kienet mazzata. Onestament il-bieraħ kieku il-referi taf kif jien ma tantx inħobb nikkummenta fuq referi, imma l-bieraħ kien każvili. Il-bieraħ kien ħaqna 3 punti fil-wisa bej okkażjonijiet u bej deċiżjonijiet arbitrali. Sorpriża sabiħa kemm idejquni huma l-Lazio. Huma sorpriża tajba. Il-Lazio tajjeb ngħidu li mingħajr coach li kien qajjem ħafna xettiċiżmu għaliex fil-fema tiegħi ma rajtx lil Marco Baroni ma kontx qed narah coach li jista' jagħmilha ma' tim medjoli fl-Italja. U mingħajr akkwisti eżorbitanti. Għax fil-fatt tgħidx Ruma tgħid x'għamlu. Il-Napoli li ma naqbilx mal-ħabib tagħna s-supporter tan-Napoli fimni. Stennejt għandek il-Conte fil-futbol u ġab 4 players li fl-Italja kienu tiġa proven, ġifieri it's not that surprise, it's more of a confirmation in Napoli. Il-Juve għadhom qed jitilgħu u diżappunti wara li jew għal-Milan. Wara r-Roma ġifieri għall-aspettattivi li kien hemm. U ħaġa ma naqbilx mal-Milan qed jgħidu li l-coach Fonseca mhux tajjeb. Ma naqbilx magħhom, xtaqt li kieku jien aħjar reġa' ġie Fonseca, ma Roma kontx niddejjaq għax kellna l-momenti tajbin bih. Tajb ħafna, mela, Patrick, ma nafx hekk nagħmlu tentattiv ieħor ħanaraw u x'qiegħed jismana Patrick. Le. Mela, għaliex il-ħin ukoll wasal biex jiskadi u daqqu l-11. Gordi, Napoli Club Malta, ħbarijiet minn ħatakom? Aħna bħala klabb nożżuh li fuq li nożżuh. Aħna li bħala taf Napoli mhux xi tim li hawn Malta għandu daqshekk saħħa, semmi l-Inter, Milan u Juventus. Hemm ħafna membri, aħna kull maħna qegħdin nesperaw xi 150 jruħ. Il-klabb tagħna huwa attiv ħafna, għandna kumitat b'saħħtu. U nimxu l-qudiem. Bħalissa d-dejn qed nirrestawraw nirranġaw il-post wara 10 snin. Nieħdu pjaċir nintaqgħu, għandna ħafna Napoletani u Malta jiġu jżuruna jkoll. Immexxu. Għandna post qed ngħidlek u tim vera maqut. Bħala tim żgħir namlu l-mirakli ngħidu aħna. U wkoll sinjal tajjeb jiena fil-fatt ukoll mhux l-ewwel darba li kelli l-opportunità nżur dan il-klabb u nista' ngħidilkom jiena illi ovvjament bħala klabb jidher illi huma wkoll familja waħda. Mela, qabel ma nagħlqu għaliex il-ħin wasal, anzi il-ħin skada, l-ewwel qed nirringrazzjaw il-membri tal-panel li kellna magħna għal dina il-ġimgħa. Grazzi wkoll tmur l-sponsors tagħna li huma Michael's Buċer tal-Ħamrun, Pjumtu Wisdimel Katalan u The Barber u minħeġġunkom biex tużaw is-servizzi ta' daw is-sinjuri il għaliex indirettament tkunu qegħdin tgħinu li l-Kamra Sportiva tkompli ukoll tikber u
toħroġ kontenut ta' iktar interess ġenerali. Dan il-programm infakkarkom ukoll illi minn hawn u ftit ieħor se jkun qiegħed fuq il-YouTube channel tagħna, daqstant tinsewx tidħlu, tagħmlu subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut kollu illi noħorġu aħna minn żmien għal ieħor. Botta u risposta jirritorna il-ġimgħa suppost jirritorna l-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin fejn qegħdin nippjanaw biċċa xogħol nisperaw li kollox imur sewwa li żgur li minn bħal 15 botta u risposta se jibda fit-8 u nofs u mhux fid-9. Fit-8 u nofs u mhux fid-9 fejn ukoll nistgħu ngħidulkom li ġanna l-iskeda ta' Ottubru qed naħdmu fuqha diġà u nisperaw illi kollox immur sew. Mela, mill-bqija naħseb illi dak kollox għal-lejla, jien Antonello Vela ma tfadalli xejn ngħidilkom li grazzi tal-li kontu magħna il-lejla, il-lejl it-tajjeb, ħudu ħsieb u niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla nisperaw illi dak li għandna f'rasna qegħdin naħdmu fuqu u jirnexxi ħankun nistgħu wkoll intukom intervista fi żmien il-waqfa internazzjonali. Ħudu ħsieb. Botta u risposta ġie mwassal lilkom grazzi għal Beauty Wisdom, El Catalan, Michael's Butcher tal-Ħamrun u The Barber Room.